Il-Kummissjonant tal-Funerali Karmenu Mifsud ġie kumpensat 92,115 euro f'danni wara li twiebet tiegħu kienu spiċċaw inġarru mix-xita fil-wied ta' Ħall-Qormi. Il-każ seħħ fil-25 ta' Ottubru tal-2010 meta Malta kienet intlaqtet minn xita qawwija. Mifsud kellu maħżen fi triq Pawlu Farrugia li tiġi triq parallela mal-wied u fisser li ftit qabel l-inċident kien sar żvilupp fuq medda kbira ta' art fl-inħawi tal-wied u dan wassal biex l-ilma tax-xita ma setax jinxtorob fil-ħamrija. Qal li ħadd mill-entitajiet tal-Gvern ma ħa prekawzjoni jew evalwa l-konsegwenzi ta' dan l-iżvilupp. Dakinhar tal-inċident kienet għamlet ħafna xita u l-wied ma laħħaqx max-xita. Dan wassal għal arar kbir. Intqal li daħallu ilma qoli ta' madwar 3 filati. Skont perit dan seħħ wara l-wied far minħabba li l-bokok ma bdewx ilaħqu. Intqal li nġarret waħda mill-vetturi fil-wied u weħlet ma waħda mill-bokok u għalhekk komplet tfixkel ilma milli għaddi. L-ilma tax-xita faqa' il-bibien tal-maħżen u baqa' dieħel u bekk ixxarbu l-vetturi u nġarru wkoll numru ta' twiebet fil-wied. Mifsud qal li ġarrab spejjeż ta' 190,800 euro minħabba l-ħsara fuq vetturi merkanzija, it-telf fuq il-loan tal-bank li kellu jieħu wara l-arar u l-ispejjeż għal ħlas tal-partijiet terzi biex jagħmlu x-xogħol li hu kien ikkummissjonat biex jagħmel. Madankollu espert xejjen din is-somma u qal illi r-raġel kellu telf ta' 92,155 euro.